Wara d-deputat Arrigo, issa kien imiss lid-deputat Claudette Buttigieg li tagħmel appell pubbliku biex Simon Busuttil jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista wara li fit-3 ta' Ġunju l-Partit Nazzjonalista sofra telfa kbira. Fil-Partit Nazzjonalista saret manuvra biex it-tellieqa tal-kap tieħu ftit ta' żmien mhux ħażin u f'dan il-perjodu mistennija jissoktaw l-appelli biex Busuttil jibqa' anke jekk Roberta Mezzola qed tkun ippożizzjonata bħala l-kandidat tal-establishment f'każ li Busuttil iżomm mal-kelma li jitlaq. F'Di Malta Independent kitbet Claudette Buttigieg qalet li Simon Busuttil ġabar il-biċċiet u għaqadhom flimkien. Irnexxielu jagħmel dak li kien immaġinabbli wara t-telfa tal-2013 qalet Buttigieg dwar ir-rekord ta' Busuttil bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Naturalment kellha tammetti li dak li sar żgur ma kienx biżżejjed u staqsiet il-mistoqsija huwa Simon Busuttil li jaħti għal dan? Buttigieg kellha risposta ċara. Assolutament le. Kien hawn li ddikjarat li jitemmen li m'għandux jitlaq mill-pożizzjoni tiegħu, qalet li m'hemm ħadd fil-Partit Nazzjonalista li jista' jieħu post Simon Busuttil li tajt li ħassitha privileġġjata taħdem miegħu. Finalment biex targumenta li għandu jibqa' kap, qalet għadu ma spiċċax dak li beda, qalet Buttigieg.